Kert, l-aħħar logħba ta' qabel il-Championship Pool, l-avversarju ma ħadħlief ir-rivali tagħna Floriana. Kif tħossok meta tkun waslek din il-partita bħala tifel mill-belt? L-aħħar logħba ta' Championship Pool, jiena lija apparti li hija famuża derby, tiswa ħafna għax jekk nieħdu tliet punti iktar nagħmlu distak mit-tieni post. Le bħala logħba ifhem nafu li iktar ma tkun mill-belt iktar tħossa dil-logħba bħal speċi kontra l-Furjana hekk. Jiena personalment ejla ħafna f'moħħi. Kulħadd jaf li l-beltin kontra l-Furjana xi ħaġa kbira, ma l-plejers preparati sewa għal din il-logħba.